Il-Prim Ministru kellu pjan partikolari għas-Segretarju Parlamentari Chris Said. Dan il-pjan kien diskuss f'laqgħa ġo Kastilja li għalija kien hemm preżenti d-Deputat Nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando li kkonferma ma' One News li f'dan il-pjan Giovanna De Bono kienet se tispiċċa minn Ministru għal Għawdex. Waqt laqgħa kordjali li kelli mal-Prim Ministru u mas-Segretarju Personali tiegħu il-ġimgħa li għaddiet, Sur Edgar Galja Kurmi, il-Prim Ministru informani li kellu pjanijiet partikolari għal kollega tiegħi Dr. Chris Said. Jiena ħatta biex tilftihem bħala ħaġa waħda partikolari. Minnaħa l-oħra wkoll naf li l-Onorevoli Ministru Giovanna De Bono jumejn ilu, preċiżament meta l-Prim Ministru kien qed jagħmel il-movimenti minimi li jagħmel fir-rixaf li seħħ it-tlieta, sejjaħ lill-Ministru Giovanna De Bono il-Ministeru tagħha Għawdex biex tiltaqa' miegħu f'Kastilja. Nista' nikkonferma wkoll għax rġajt ikkonfermajt magħhom li sorsi tajbin ħafna ikkonfermaw li dak li jiena qatt il-bieraħ li ċoħe kien li l-Ministru De Bono kienet tiġi imċaqalqa mill-Ministeru tagħha għal Ministeru ieħor, imma urid ix-xewqa li dana ma jkunx il-każ. Mhux biss jiena waslet li l-informazzjoni imma anke membri parlamentari kollegi tiegħi. L-uffiċċju tal-Prim Ministru ċaħad bil-qawwa kollha l-aħbar ta' dan l-istazzjon dwar il-ħsieb li kellu Gonzi biex ineħħel il-Giovanna De Bono minn Ministru għal Għawdex. B'reazzjoni għaċ-ċaħda tal-Prim Ministru, d-deputat tal-Gvern Jeffrey Pulicino Orlando jikkonferma ħsieb li kellu Gonzi biex ineħħi lil De Bono u għalhekk dan l-istazzjon iżomma l-informazzjoni illi diġà xandar. Minkejja li ċaħad bil-qawwa kollha l-aħbar ta' One News, l-uffiċċju tal-Prim Ministru ma ċaħadx l-istess aħbar illi kienet ippubblikata minn The Times nhar it-tlieta filgħodu fejn kien irrapportant li De Bono kienet se tingħata d-Dikasteru tal-Edukazzjoni minn flok Għawdex. Dan l-istazzjon iżomma l-informazzjoni li xandarna anke jekk l-uffiċċju tal-Prim Ministru għadu jinsisti li din hija qlajja. Illum kien deputat nazzjonalista stess li konferma x'kien il-ħsieb tal-Prim Ministru li ma pjan ma rnexxiex għaliex Gonzi ċeda quddiem Giovanna De Bono fil-laqgħa li kellhom nhar it-tlieta filgħaxija f'Kastilja u li damet għal bosta ħin. Ir-rixafil kienet mistennija titħabbar wara nofsinhar nhar it-tlieta stess, iżda minħabba dawn il-problemi tħabbret fi stqarrija għal ħabta tad-9 ta' filgħaxija.